Diżappuntati ma nafux ser isir b'din l-art, ġimgħat insegwu l-istejjer fil-medja u l-gvern ma jgħidilna xejn. Hija din ir-reazzjoni jibsa tal-Kamra tal-Kummerċ quddiem il-kwistjoni tal-art f'San Ġiljan illi għal jum ieħor tibqa' tiddomina l-aħbarijiet. Fi stqarrija il-Kamra tal-Kummerċ qalet illi qed titkellem b'mod konsistenti kif għamlet f'każijiet oħrajn simili bħal każ tal-art tal-ITS li tinsab eżatt bis-swit l-art illi tintuża mill-Grupp Korintja. Il-Kamra tal-Kummerċ enfasizzat il-fatt illi mhux qed tikkritika lil Korintja imma tinsab diżappuntata bil-mod kif saru l-affarijiet min-naħa tal-Gvern. L-istqarrija tgħid dan huwa proġett ta' interess pubbliku u hemm bżonn li niċċaraw ċertu suspetti. Għalhekk, b'mod uffiċjali, hemm bżonn naraw x'ser joffri dan il-proġett u nassiguraw li l-affarijiet saru b'mod ġust u trasparenti. Fl-aħħar jiem anke l-ġartiju qalet b'mod ċar illi ma tistax taqbel kompletament mal-imsemmi proġett f'San Ġiljan. Dan għaliex hemm ċertu prinċipji fundamentali illi meta l-Gvern jiġi biex jiftiem ma' kwalunkwe kumpanija ma jistax iħallihom barra jew iwarrabhom. Mal-korpi kostitwiti qed jingħaqdu wkoll diversi għaqdiet u kunsilli lokali. Dan apparti l-fatt li kien il-Partit Nazzjonalista l-ewwel vuċi b'saħħitha illi ġab fid-der dan id-dil tal-Ministru Konrad Mizzi illi se jagħti art enormi f'San Ġiljan għal ħlas li huwa farka tal-prezz fis-suq. L-Oppożizzjoni fil-fatt qed tkompli tinsisti li jkun hemm dibattitu parlamentari urġenti rigward din is-saga kollha.